Preview. Preview. Kommi Kjert, YouTuber ta' Arsenal, programmi għor Mixzone. Rġana ritornajna għall-lob ta' Premier League. Il-bira ħrajna rebħa kemm xejkom da mhux ħażin fuq Crystal Palace, ir-riżultat ta' 5-0. Qabel nitkellmu fuq il-logħba nixtieq nsemmi ġiex punti li fl-opinjoni tiegħi verament Arteta kellu raġun fuqhom li kienet it-training kemm tagħhom ġo Dubai u qal minħabba t-temp ukoll weather jidraw naqgħod ċertu ambjent u elementi differenti u li jkollhom il-familja qrib tagħhom iktar waqt it-training. Kulħadd jaf mentalment kemm tgħinek di speċjalment lilhom, ovvjament huma fl-aħħar mill-aħħar huma l-plejers li jirrappreżentaw il-klabb. Tgħinhom mentalment għaliex kulħadd jaf konna ġejjin minn forma kemm xejn ħażin, tlet-telfiet li verament kienu xorta għadhom jistgħu jiswew ħafna fil-lig. Biss però il-rebħa tal-bieraħ uriet li we are back u nemmen li verament we are back dik il-wirja li rajna l-bieraħ b'saħħitha immens u bla ebda mod b'kull se tkun Crystal Palace qatt ma dehru perikolużi li jistgħu weġġawna fil-ebda ħin tal-logħba. Niġu għal formazzjoni li l-bieraħ Arteta ħareġ biha kienu Raya, rġajna Raya. Kulħadd jaf l-opinjoni tiegħi fuq Raya, però dan ħallu f'dejjar li dan fl-aħħar mill-aħħar u jkun jaf x'inhu aħjar u jkun magħhom. Zinchenko, White, Gabriel Saliba, Havertz, Odegaard u Rice fin-nofs, quddiem kien hemm Saka, Jesus u Trossard. Rajna Martinelli li l-logħba tal-bieraħ ma labx. Dan aħħar kien daqsxejn out of form, fl-opinjoni anke Saka u nemmel ġiex players kellhom ma jibdewx il-bieraħ, ħana fl-opinjoni tiegħi l-bieraħ kellu jibda Smith Rowe u Trossard. Biex però Saka huwa taf kemm hu kien plejer għat-tim u żgur mhux il-plejer li Arteta jiddeċidi li jserraħ. U l-logħba hija final issa sa Mejju, ġifieri importanti li l-aħjar players jibqgħu jilagħbu. L-logħba tal-bieraħ kif ġaet konna verament organizzati ħafna. Nkomplu nżidu ma l-istatistika tax-xuttijiet. Il-bieraħ 21 xutt terġajna, tiskwija 5. Rajt ħafna minnhom ma kienx on target, ġifieri jekk xutajna tanaqsa xuttijiet on target tiskwija 5 tajjeb ħafna. Biss però xorta hemm ħaġa inkwetanti u nitkellem naqa' fuqha li hija is-set pieces. Kulħadd jaf issa l-oħra kemm skurjana goals minn set pieces, għandna rekord għaddu fidejna dak ir-rekord l-iktar tim li skurjana minn set pieces. Set pieces huma verament importanti fil-logħba futbol llum. Dik xi ħaġa ekstra li tkapaċi toħloq minn position il-play li it-tim ma jkunx tinta kontrik ma jkunx lest għaliha. Però iktar ħaġa tinkwetani dan kollu hija l-biegħa skwejja ġiex headers Gabriel Magalhaes u għed minnhom jiġu konsiderati dogul, però id-daqqa ta' ras kif huwa lagħab verament bis-saħħa tiegħu skwejjajnieh. Dan juri biċ-ċar li għandna bżonn attakkant. U mhux just any attakkant. Għandna bżonn
goal scorer, literalment goal scorer, mhux jiġi striker għaw ħafna strikers, però ma irridu striker, irridu jkun tal-kaxxa. Jista' jkun għażin kemm irid, però ballun jekk jaqaf saqajh żgur li mhux ħajfallih u ovvjament jiskurja biex jollinna ma jaħfirx tindak l-element ta' rebħ, dik xaġa differenti, dik xaġa li m'għandniex bħalissa fit-tim, nemmen l-unika ħaġa nieqsa hija goal scorer. U rrid ikun a clinical goal scorer kif diġà qed. Għax inut li ġib striker ikun tekniku meta għandna ħafna players tekniċi fit-tim li jistgħu jagħmlu ħsarat minn kull anglu tista' tgħid. Xkulħadd jaf kemm għandna wingers verament perikolużi u teknikament vera tajbin li jistgħu weġġgħu l-avversarji. Kif diġà qed, il-bieraħ ħadd gost ukoll rajt Smith Rowe. Smith Rowe dal-aħħar beda jissemma li jmur ma' Loma West Ham. Żgur kienet tkun ħasra li kieku naraw Smith Rowe jitlaq għal dawn l-aħħar sitt xhur ma' West Ham. Nemmen li ħaqqu iktar ħin biex jilgħab Smith Rowe, kien għadu ġej mar dik l-injury kera, però l-bieraħ verament daħal tajjeb ukoll, kien effettiv, anke Jorginho, dak il-pass, ġimil ta' pass il-Martinelli. Jorginho dak il-player li kultant ukoll ma jkunx qed konsistenti, però ma l-esperjenza tiegħu għal daw ċertu pożizzjonijiet li joħloq u jitfal blalen fiċ-channels u ma għandek winger bħal Martinelli li kapaċi jibqa' dieħel u jiskurja bla problema. Żgur li ħajkun il-plan B fis-sistema li jridna Arteta. Punt ieħor dettall, verament nixtieq ngħid proset lit-tim tagħna għal ħaġa inni ma nara fast counter attack żmien twil kemm insegwi l-Arsenal, kemm insegwi l-Arsenal kwaħda l-Arsenal huwa tim li kultant huwa jisfrutta kif il-mod kif jilgħab, inkun dak il-pass żejjed. Nerġgħu nibdew minn wara, nerġgħu mmorru nerġgħu nduru lura. Kultant hija logħba verament sabiħa, però irid tkun hemm ċertu kif diġà ngħidu fine line fejn inti kapaċi jekk loqgħod azzjoni b'sittin pass tipprova tiżvolġiha f'gowl. Il-bieraħ il-Palace kellhom corner, Raja ħareġ verament tajba l-ballun ta' bidejh wadbu half pitch fuq halfway line lil Jesus baqgħet sejjer qata' pass lil Trossard għamel body feint u fake shot u tista' tgħid fuqha lil Henderson ġallasta. Kien gowl eċċezzjonali, tista' tgħid ġiex passes, konna fil-kaxxa hekk irdu nkunu iktar u nemmen li jekk nibdew nilagħbu dat stil ta' futbol fejn kultant tibda tistenna l-avversarju jew ittieħ ċans u bad tibgħu taqbdu inti, mhux dejjem aħna dun attakkaw, dejjem aħna dun nkunu dominanti fuq il-ballun. Kultant tajjeb li tgħaddik id-daqsxejn tal-logħba ta' tkun kif ngħidu intern għażin imma tkun b'mod makak, mhux tkun għażin li toqtaq leġa' fik, ovvjament dak mhux tajjeb. Però kif diġà qed kien verament gowl li kont żmien twil ma nara gowl minn naħa tat-tim tal-Arsenal jiskura gowl hekk. Erġajna ġiex punti taħt il-Liverpool, punti daqs City, ovvjament logħba iktar minnhom, però l-infant għadu għadu fuq siġra, ġifieri ma nistgħux taqtawna barra lissa żgur. Għandna tim tajjeb u nemmen li kapaċi niċċallinġjaw għandin is-sena rġajna u apparti minn hekk nemmen li ħankomplu nkun ta' sfida għal City u għal Liverpool. Il-logħba li jmiss hija nhar it-tlieta away ma' Nottingham, test differenti wkoll, test diffiċli wkoll. Jalla inkomplu nirbħu nibqgħu din l-logħba l-istess wirija tal-bieraħ nilagħbuha ma' Nottingham. Dak kien kollox, issa ngħaddu għar-riklami.
kif ġu għamil riklami ħajdħol Joseph Magri biex jagħti l-opinjoni tiegħu fuq Udinese kontra Milan. Grazzi u nsemmi kulħadd. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibża' għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibża' għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Il-lejla tajba l-kulħadd, nittama li kelkom weekend tajjeb, nittama li jista' jkollkom ukoll ġimgħa tajba ngħid għalija mill-futbol kemm lokali u internazzjonali kien weekend sabiħ għadni kemm ġej mill-logħba tat-tim li involut fih ir-Raħaltej Rabat li bda l-Merħat ta' bwieħed u l-bieraħ bit-tbatija Milan li bda l-Udinese ta' bit-tnejn. Però qabel ma nibda nitkellem fuq il-partita tal-bieraħ xtaqt ninaqat mal-kważi l-bqija tad-dinja sportiva dwar dak li ġara fil-konfront tal-gowler tagħna Mike Maignan. Ma nistgħux naċċettaw li qegħdin fis-sena 2024 u logħba li tintuża fiha razziżmu. Meta l-bieraħ għal minn forsi il partita l-Udinese, mhux l-Udinese, ġew il-fans tal-Udinese, bdew jgħajru l-Mike Maignan xadina għaliex huwa iswed. U qabgħu telaq il-barra flimkien mat-tim. Iżbal li ġara li t-tim daħal lura, m'hemmx argumenti. Innutlu mmorru fil-grounds nippożaw qabel il-logħba no to racism, jew we are against racism, jew nġibu fuq l-screens tal-ground. No to racism, irridu nagħmlu il-fatti. U l-fatti huma li għalija hemm bżonn li tingħata penalità lit-tim ta' l-Udinese. U wkoll tapprezza ġest mod sportiv ir-rivali tagħna Inter li kienu minn tal-ewwel ftit wara l-partita li bħala klabb ikkundannaw dak li seħħ fil-bieraħ fuq Mike Maignan. Nittama illi mhux fil-lobby tal-Milan biss, imma f'lobbiet oħra jkun min ikun il-press ta' kien Maignan, seta' kien Tomori, seta' kien Thuram, seta' kien Moise Kean. Kull plejta ġurda skura m'għandu qatt jiġi ibbuljat b'dak il-mod li ġie ibbuljat Mike Maignan il-bieraħ. Nispjera li din ix-xena xokkanti ma terġax tiġri. Indur issa l-partita mirbuħa bit-tbatija, ferħan bi3 punti, però jien ferħan xejn bil-prestazzjoni tat-tim. Vera kien hemm fighting spirit, vera dawwarna ir-riżultat fl-aħħar 3 minuti, vera kienu 3 punti importanti, però l-Udinese qegħdin jiġġieldu biex jżommu posthom fis-Serje A, ma nistgħux naraw il-Milan ibagħtu ma' tim illi qed jiġġieled biex salva postu.
Jiena nemmen li l-bieraħ il-Milan kellna nagħlqu l-logħba komda. Bdejna tajjeb fl-ewwel nofsija, sab ix-xibka Loftus-Cheek it-tielet gowl ukoll goals minn away wara azzjoni brillanti ta' Theo Hernandez u wkoll fl-ewwel kwarta kellna niskurjawna oħra, però mbagħad naħseb il-gowl ta' Samar Tizic id-difiża mid-difiża għadda jisu daħal il-Knisja għaliex beda ma jżommu ħadd. U sab ix-xibka l-draw. Naħseb il-gowl li seta' jiġi evitat, ma tistax tboħħal f'kollox Mike Maignan għax naħseb apparti dak li kien għadda minnu ftit tal-minuta qabel. Forsi ma kienx qed jikkonċentra, però il-gowl l qudiem jkollu difiża. U mbagħad ftit wara li l-Udinese ġabu l-iskor pareġġ intemmet l-ewwel taqsima. Dħalna lura fit-tieni taqsima, ovvjament, Mike Maignan nisu nesal mhux nesa ma ħallix il-weġġa tilbu naħseb għamel saves tajbin apparti t-tieni gowl ma kienx tort tiegħu, kien tort li huwa ta' Reinders u Theo Hernandez, aktar naħseb li huwa ta' Reinders milli ta' Theo għaliex Theo Hernandez kellu ma tantx kellu x-xamar il-ballun ovvjament żilaqlu. Ovvjament affarijiet li jiġu kulħadd il-ballun ġie għand Thauvin u mbagħad l-iskor għamlu f'2-1 u għed ovvjament qed il-logħba lesta u għed illi nistennew forsi se noħra biex nirbħu l-Udinese. Ta' min ngħid illi din ir-rebħa kienet wara 3 snin illi Milan qelbu lill-Udinese ġo il-ground ta' Udine ġewwa Friuli. Jidher li mbagħad ftit kienu perikolużi l-Udinese x'wara kif daħal Jovic ovvjament ġil-gowl ta' 2-2 u lejn l-aħħar ftit tal-partita Okafor sab ix-xibka 3-2. Ovvjament kien mument emozjonanti għaliex ma tistennijiex għalla volja ma tantx kellna lob l-unika jekk qed niftakar sew l-unika logħba li konna mintaħu dawwarna r-riżultat kien mal-Cagliari ġewwa Sardenja. U mbagħad l-iskor spiċċa ta' 2 u ġibna 3 punti oħra illi issa qegħdin 6 punti il-bot mill-Inter għalla volja naħseb logħba nieqsa illi għadha għandhom is-Super Cup Final kontra n-Napoli. Onestament naħseb illi jekk ngħidu l-fatti wara l-prestazzjoni li taw kontra l-Aċa nemmen illi huma xieraq illi joħduha, jiġifieri m'hemmx argumenti, jiġifieri ovvjament bħala Milanisti preferi noħorġu li joħdu għan-Napoli, però jekk l-Inter jagħtu il-prestazzjoni nemmen illi għandha tkun it-tielet waħda nfila tagħhom. Ikolli naħseb nażel il-bieraħ qed ġiex plejers l-impressjoni kienu Gabbia u Loftus-Cheek dejjem tajjeb, però Gabbia naħseb il-lowm tal-Villarreal swietu ħafna u ħafna biex ġab esperjenza fl-Italja u l-bieraħ bażikament il-gows l-ebda wieħed ma kien tort tiegħu. U wkoll Okafor irritorna wara inġeri u sab ix-xibka, skużawni, reġa' ritorna t-tilogħba u reġa' sab ix-xibka ir-raba' gowl tiegħu tal-istaġun t-tielet gowl tal-Loftus-Cheek, jiġifieri naħseb bażikament għandna nistennew l-imbierek gowl ta' Yunus Musa li l-bieraħ naħseb l-unika żball li għamel Stefano Pioli illi naħseb Musa kellu jidħol aktar kmieni. Però ħaġa illi ħadd gost ovvjament li rbaħ it-tim tiegħek, però rbaħna kontra qatt ta' bully u razziżmu. Hemmhekk il-bieraħ l-Udinese kif jgħid il-Malti tajnilhom nax bil-perżuta. Għaliex fil-verità f'gaw f'demma mu tal-qulula lejn darhom, però tara kif samet ilbis tal-plejers marru jiġu kollha jalqu l-goler Mike Maignan hemmhekk hemm l-ispirtu ta' familja, l-ispirtu ta' għaqda u l-ispirtu ta' kundannazzjoni kontra ir-razziżmu. Naħseb jiġifieri ftit wara ħarġ ukoll Kylian Mbappé li kkundanna dak illi ġara. Hemm bżonn illi nisperaw li ma nerġgħux naraw qatt bħal dan. U ovvjament hemm bżonn li l-performance titjib ħafna. Aħna nilagħbu nhar is-Sibt kontra l-Bologna, tim illi qed jagħtu logħba l kulħadd, tim li forsi qed tiġi tar-raba' post fl-Ewropa, ġifieri ma tkun faċli xejn u ovvjament nemmen li din is-sena għandna nidħlu Champions League komdi ħafna. Però qabel intemm sura editur xtaqt niċċara xi ħaġa li relatata mal-Milan u mhijiex relatata mal-logħba tal-bieraħ, il-kwistjoni tal-Arab u l-Milan. Mela, ħafna ġurnali qed jirrapportaw li l-Arab qed jagħmlu pressjoni fuq Kardinale biex jixtru l-klabb.
Jiena nemmen illi iva ħassir xi ħaġa, jiena nemmen illi ngħidha li sas-sajt jidher illi ħajkunu anke jkollna proprjetarji ġodda, ovvjament li jidher illi ħajkunu l-Arab. Però naħseb ma rridux nagħmlu xejn fattax hemm ċertu entużjażmu u hekk iridu naraw x'ħajiġri, però jiena nħobb ħafna l-lingwa Maltija ma rridux noddu l-fles qabel il-faqsu u l-qampjena ma ddoqx għal xejn. Jiġifieri għalkemm m'għadux nagħmluha fatta però nemmen illi qegħdin isiru kuntatti biex jispiċċa dan id-din. Skont sorsi rrappurtati l-Arab offrew il-Kardinale 1.6 billion euros. Jiena nemmen illi d-deal ma mhux ma jindem. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nerġgħu ngħidu nikkondannaw ir-razziżmu. Jiena nintem hawnhekk, jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla nagħlżi Milan Bologna. Però bqgħu magħna x'warajna ħajitkellem il-ħabib tagħna Karl Parnis fuq il-logħba interessanti tar-Roma naħseb kienet l-aktar logħba interessanti għaliex kien id-debut tal-coach tagħhom Daniele De Rossi li għall-ewwel ma mexxa l-iskwadra għal 3 punti importanti. Dak kien kollox minn naħa tiegħi il-lejl it-tajjeb il-ġimgħa tajba nsellmilkom grazzi tal-attenzjoni. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fiż-żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Buonasera! Serata bomba llum għal żewġ affarijiet. Naf li mhux parti mill-programm imma llum vera happy jekk ma jimpurtax. U naf li aħna hawnhekk mhux fuq futbol biss nitkellmu imma fuq affarijiet solidali wkoll bejnietna għax aħna fl-aħħar mill-aħħar bnedmin. Nixtieq ngħid grazzi lill-poplu Malti li llum attenda ġewwa l-Arka ta' Noè. Kenna attività b'risħabib tagħna xogħol mifsud u fi spazju ta' 6 sigħat waqt dik l-attività biss inġabru s-somma tal-fuq minn 20,000 euro. Ta' dan ngħidilkom grazzi, kull min huwa ħabib tiegħi fuq Facebook jaf kemm dawn l-affarijiet huma l-qalbi għax aħna fl-aħħar mill-aħħar ninsabu f'ċirku wieħed u għalhekk nibqa' fuq dal-programm. Għax aħna mhux futbol biss, imma waslu wkoll messaġġi ta' solidarjetà bħal din li għandna nkunu umani u ngħinu lil xulxin f'każ ta' diffikultà. Qed taraw niftitajjin skużawni minn kważi 8 sigħat bil-wieqa imma ma jiddispjaċini lanqas xejn. Jien għandi filosofija illum int għadha jien u dik nemmen ħafna. Apparti minn hekk ikoll nixtieq nikkundanna bl-ebda riserva
l-atti razzisti. L-isport għandu jaqadna u mhux jifridna. L-isport huwa għan-nies nobli. Meta ngħidu f'nobli mhux ġifieri għandek xi tsiju xi baruni jew xi tsiju konti jew inti xi prinċep, imma nobli fl-ispirtu u fil-qalb. U ninaqat ma' sħabi li tiġamlu l-interventi tagħhom qabli illum sewwa billi niddeplora kull att razzist li jiseħħ fl-isport. L-isport għandu jkun mezz ta' għaqda, mhux mezz ta' firda, mezz ta' fejn il-poplu jħu pjaċir. Issa jiena bħali għandi it-tfal żgħar u nħu pjaċir noħodhom il-ground. Għalfejn għandi noħodhom ikunu esposti għal da. Kliem ħażin. Jekk jista' jkun aħna dawn l-ambjent irridu nżommuh ambjent ta' familja u ambjent ta' fejn aħna sewwa irridu nedukaw permezz tal-isport u mhux l-isport jiġi mezz ta' firda u għaqda u mibeda. Mela, apparti minn hekk mela il-messaġġ tiegħi wasal grazzi lid-direttur u reġija ta' dal-programm u nixtieq nibda llejla billi għandi pakkett tissues u ngħaddih lil Ġuljetta. Għax l-għażiża Ġuljetta l-bieraħ mid-dera tgħid kemm kiet. Mela, ħanerġgħu nibdew nirrekapitulaw. Ftit ta' żmien ilu jiena kont voċiferu għalkemm jien ma jinħadd, imma qed li fit-tmexxija ta' Roma jeħtieġ il-bidla. Il-bidla ġrat. Inkun onest magħkom għax jien għalija is-senċerità hija l-isbaħar ma jista' jkollu l-bniedem, ikun hemm momenti fejn anke fil-ħajja personali jiena xi ġenwin u sinċir imbagħad biss hemm mallem fuq ġust. U wara f'kull ħaġa li tiġri, meta bniedem ġenwin ibati, jien nemmen ħafna bil-karma, il-karma ma taħfirha lil ħadd int min int, u meta tkun ġenwin għalkemm hawn min jabbuża minnek, għalkemm hawn min jipprova jieħu vantaġġ fuqek biex jilħaqu, imma żejt dejjem tela' fuċ l-ilma. U hekk ġara dak li kont qed ngħid fuq il-każ ta' Mourinho. Inkun sinċir, Karl, stennejt li ħed keċċissa? Le. Naħseb ħaġa mill-karikaru ta' moħħi li ma kienitx qed tgħaddi li Mourinho jitkeċċa. Li Mourinho kon tgħidli Karl, ħansaqsik domanda skjetta, taħseb li inti iġeddulu l-kuntratt il-Mourinho? Kont ngħidlek ma naħsibx. Biss jiena għalija ma nafx. Imma Ruma there's a big need li tinbidel il-mentalità. Fl-aħħar kellna presidenti tajbin, imma għalija jien naħseb sibna l-aħjar presidenti li qatt stajna maġinajna. Amerikani, qed joħorġu l-flus, qed jaħdmu bil-għaqal. Fl-aħħar mill-aħħar dawn huma investituri. U inti meta qed tinvesti ammonti bħal dawk ta' flus trid il-payback. Issa x'għamlu? Ġabu lil Mourinho. Fil-bidu anke jiena kont entużjażmat li Mourinho jiġi. Għalkemm kelli dik id-daqsxejn xettiċiżmu għax jiena nemmen li min ma jbiddilx jagħmel. U l-futbol huwa xi ħaġa ħajja. Kull bħal xi ħaġa ħajja oħra jevolvi. U jiena nemmen u kontetta u nerġa' ngħidha li Mourinho kien coach kbir, ħadd ma jista' jinnega l-passat biss għaż-żmien tal-lum il-mod u t-tattika tiegħu saru irrelevanti. Inti ma tistax toħroġ dik il-mentalità li ħad tibni sur meta inti speċjalment dis-sena ikollok pilastri u ministri tad-difiża bħal huma Smalling li God bless issa f'daqqa waħda ddielu u dak ħanitkellem fuq tard, inti ma tistax treġi. Mela, x'ġara Mourinho? Min segwa anke dakinhar li Krixxa mill intervent waħdi fuq it-tkeċċija ta' Mourinho. Wara mbagħad kellmu nies illustri iktar minni għax jiena ma jien xejn sempliċiment jien dilettant tal-futbol imma inħobb l-affarijiet ngħidhom huma kif huma, kellem Karessa u tkellmu nies oħrajn u ħaġa tal-għaġeb l-infermerija tar-Roma bdiet tiżvojtja ruħha. Jiena nemmen ħafna
f'żewġ kunċetti, anke min jafni personali jista' jistqardan. 1. Inċint int min int qatt m'għandek tinsa minn fejn tlaqt. 2. Jekk met inti speċjalment tiddependi mill-ħaddiema, u f'dal każ il-coach jiddependi mill-ħaddiema, inti lil dawn tipprova kemm jista' jkun iżommhom happy. U tgħidli għalfejn qed tgħidha. Met inti immaġina sejna missier ta' żewġ titfal. Nista' jiena tifel nagħtih ħaġa u tifel ieħor ma nagħtilux? Tgħid għalfejn Smalling għamel dan il-perjodu kollu. All right, inġert issa f'daqqa waħda ddielu. Inħalli għalikom għal-ġudizzju. Mela, il-logħba. Il-logħba kienet emozzjonanti ħafna. Stennejt li nilfu to tell you the truth? Le. Tgħid li inti dejjem taħseb negattiv. Kienet hija mixture ta' emotions u l-emotions tal-kull ħaġa oħra l-emozzjonijiet tagħna jiddettaw u jiddominaw il-prestazzjoni tagħha. Mela Mourinho għalkemm ġi u riżultat ġie mal-ewwel, orrajt erbaħna tazza, mhux xi tazza granke imma ntrebħet. Fil-pron dan f'daqqa waħda wara finali konsekuttiva li kellha tiġi għandna wkoll. Ma ġietx imma dan l-istaġun jien pretendejt ħafna. Ipretendejt speċjalment meta jkollok koppja stellari fuq quddiem bħal huma Dybala u Lukaku. Għalkemm nafu li Dybala mhux dejjem ikun hemm dawk il-prestazzjonijiet minn ħadd minħabba l-fiżiċità tiegħu, imma jien ipretendejt li bħalissa kieku jien ma kontx qed nitkellem fuq id-disa post imma ngħid għall-inqas qegħdin viċin aktar għalkemm qegħdin viċin tar-raba' post imma ngħid qegħdin f'dik iż-żona fejn insabu l-Milan. Dak il-isu daqsxejn serħan il-moħħ. Imma ma ġewx. Mela, ngħaddu għal fuq il-logħba. Il-logħba l-istatistika tal-logħba kienu dawn 9 shots għar-Roma, 12 għall-Verona, 2 shots on target li kienu fundamentali għal-Roma u 3 għall-Verona, u s-sess kellna 62% Roma u 38% il-Verona, l-akkurazza l-accuracy tal-passes kienu 85 għal 81 favur Roma, fawsa minn 14 kontra 12, 2 yellow cards, fuq kull naħa red cards xejn, offsides kellna 5 u corners kellna 2 il-Verona u 1 ir-Roma. Biss ta' min jinnota ħaġa li ir-Roma kien hemm il-qalb, kien hemm ir-rieda. Qegħdin meta inti għandek in-nies u tiddependi fuqhom u rajna l-entużjażmu mur konninna ma naraw daqsxejn Roma hekk entużjażmata. Jien għalija il-xokk u fil-fatt kont kellimt fuq tar-Roma ngħidlek u bis-serjetà bdew jaħsbu li tneħħa l-coach kienet wara ir-rebħa skużawni wara it-telfa umiljanti li sofrew Roma Ġenova dik hemmhekk naħseb beda d-deklin ta' kollox. Ir-rebħa ta' Ġenova fuq Roma kienet a big blow u minn hemm l-affarijiet bdew iduru. Mela ta' min isemmi li fit-19 il-minuta ir-Roma b'azzjoni spettakolari sibna xibka permezz ta' Romelu Lukaku, mhux bil-fors Lukaku ma jiskurjax, jekk Lukaku ma jtuħx bl-għalen. Stajna nibqgħu nilagħbu, rajna bidla fil-formazzjoni u fit-tattika fejn Lukaku issa qed jiġi aktar u aktar u aktar. Il-pożizzjoni tiegħu hija iktar soda u iktar sinifikanti u ta' min jinnota li it-tieni gow ma damx ma ġie. Ġie biss 6 minuti wara permezz ta' azzjoni ta' Pellegrini. Mela, punti sbieħ li rajt. Jien wieħed milli nikkritika ħafna Pellegrini, biss minn ra t-tieni gow tar-Roma ra l-klassi ta' plejer. X'ġara? Min jaf? Konninna ma naraw lil Pellegrini jagħmel hekk. Issa, ta' min isemmi wkoll li is-soltu storja Ruma u darba ħassejt iktar mis-soltu pruvaw ifixkluna l-euforija. Tgħid li mela x'kien jgħidha Mourinho ħażin. Qed tgħid inti tajba, le, jien inħobb nimxi l-istess metru. Imma il-vera sens kien dan. Kien hemm Roma differenti, kien hemm Roma bil-qalb. U di Madre Teresa ta' Kalkutta kienet tgħid ħaġa.
tagħmel x'tagħmel biex tkun suċċess dejjem għamlu mill-qalb. Issa, ir-Roma kif qatt stajna nerku jekk dal-plejers kienu demotivati. Dal-plejers ma kienux qed jiġu praised anke bħal meta tkun ix-xogħol. Jekk inti jkollok li mgħallem tiegħek sewwa jiġejlek prosi tagħmel biċċa xogħol inti taħdem mill-qalb. Imma jekk inti jkollok miegħek min jiskarta, min ma jagħmel xejn. Li mgħallem tiegħek ma jgħidlu xejn. Anzi, u mbagħad inti taħdem u tistinkaw li mgħallem tiegħek jitik fuq rasek. Di waħda tiġi naturali. Imbagħad naraw li l-Verona ġew konċessi penalti li fl-opinjoni tiegħi ma kienx, imma illum ir-regola ġiet u ma naqbilx ħafna ma dir-regola daħal is-soltu VAR, il-VAR tafu wkoll li jiena mal-VAR ma naqbel assolutament xejn għax huwa l-qerda totali tal-futbol u azzjoni il-plejer daru laqqas qed jaf x'inhu ġej għax qalu kellu daqsxejn deħ miftuħin. Ma nafx jiena jekk hawn xi plejer li Alla jbierek dan ma jolix bideħ miftuħin. Rajt, għax da ma tgħidx se tara l-ballun u ċaqlaq forsi ftit idejh, da kien litteralment daru lejn l-azzjoni, imma ġiet interpretata hekk mis-sinjuri tal-VAR mill-qerrieda tal-futbol u l-inmiskom jistħu. Aħjar met kif kienet qabel milli permezz tal-VAR il-futbol ġi iktar vili di l-pastazata għax flok ġew ikkorreġuti l-iżbalji li suppost kien dak l-għan tal-VAR, il-VAR ġabet il-futbol iktar pastas. Imma, ħallim ngħid iktar fuq il-VAR. Dan kif jista' jkun qiegħed fl-arja, ir-regola qiegħda ċara, jaħbad il-ballun mideħ. Imma ejja nkunu ċari kif metet bħalma kien ċar il-penalti tal-Lazio nil-rata u l-Lazio skurja fu biħeqlajna mill-Koppa Italja. Di-darba qed ngħid li l-penalti tar-Roma seta' ġie evitat minħabba l-fatt li id-difensur kien daru li l-asta mu qed jara xejn waqt azzjoni plus imma il-karma għamlet tagħha u fil-fatt il-ballun sabuh fil-ground tal-Lazio dal-għodu waqt training grounds. Mela, naddu għat-tieni ħaf. It-tieni ħaf kien hemm qisu daqsxejn kalu li nistennewa, tinsewx, when there are emotions involved, il-bniedem jinbidel, jittaf tinbidel il-prestazzjoni tiegħu u ħafna affarijiet hekk. Ġi gowl u ta' min jinnota wkoll għax fejn iridu l-VAR u għalhekk tgħidu li mela ħateqret tgħidu li mela xerbaħtu r-Roma ħateqret ukoll fuq il-VAR. Ma tistax isek tgħid minn kull min ra il-bieraħ il-gowl ta' 2-1 ta' Roma għalkemm għamel gowl splendidu il-forward tal-Verona b'daqsxejn ta' papera ta' Rui Patricio ta' min jinnota li din l-azzjoni skaturat fuq fawl. Meta s-soltu niskurjaw ir-Roma ta' parsi ġieli nivvintaw l-offside. Għalfejn id-darba ma rawx ċaralu bove kaxkru mal-art. Imma. U bekk ninħaraq fuq il-VAR, għax fej trid il-VAR, ma min trid il-VAR. Ewma, ejja u ħanalqu fuq nota bellissima. Il-nota bellissima sewwa hija di li Roma, all right, permezz ta' Daniele De Rossi, issa fit-tmexxija sewwa ġara li Roma rebħu. To tell you the truth, l-aħħar ftit minuti mhux se niddejja minnkom, tafu kif nitkellem magħkom. Kont onestament daqsxejn mwerwer li ħejġi dro. Mela, issa għandna xi domandi. Mela, id-direttur qed jgħidli President Dino Viola, Franco Sensi jew Dan Fredkin. Mhux Friedman, sur direttur. Aħna ċajtaw bejnietna. Mela Dino Viola rebaħlik. Franco Sensi rebaħlik. Fredkin sissa ħadu JJ rebaħ għalkemm mhux xi tazza kbira ma rebaħ fl-Ewropa ħaġa li kienet ilha ma tiġri żmien. Final konsekuttiva tal-Ewropa li kulħadd kif kien jaf li jeżitu biss jiena ngħidilkom il-pura verità. Jien nemmen li l-paraguni odjużi biss jalla
iż-żmien jagħtina parir. Imma jien kellek tgħidli Karl Parnis, inti x'taħseb fuq din il-presidenza ngħidlek one of the best li qatt konna. U jalla iż-żmien jagħtini parir. Mela. Taħseb li De Rossi jibqa' coach next season. Mela, ta' De Rossi huwa kuntratt skiet. Sewwa. Il-kuntratt ta' De Rossi huwa wieħed minn dawk il-kuntratti li kien hemm mutual agreement li jekk imur tajjeb fil-fatt jista' jiġi mġedded. To tell you the truth, ħaġa li ma nixtieqx jiġrina, issa jew Totti jew De Rossi. Vapur b'żewġ kaptana qatt ma mexa. Mela issa hemm pjena fiduċja in De Rossi u allura nixtieq li għalissa sal-aħħar tal-istaġun jibqa' De Rossi. Nixtieqlu jibqa' De Rossi u kemm mhux De Rossi jibqa' nixtiequ jirbaħ League, jirbaħ Champions League, ħaġa ovvja. Biss il-futbol rana pass pass. Jiena nemmen li l-Fred kien m'għamlux kummedja. They are very, very wise people. Ruma jappirjazza taħraq immens, apparti minn hekk hemm ċerta ignoranza ġifieri li daw jekk tgħaddihom mingħajr jiena li l-aħħar ftit żmien ta' Mourinho ġo Ruma kien qed jisservajvja billi għaddi rajd lir-Rumani minħabba l-fatt li rebħu ħafna romantiċiżmu. Jien nemmen li r-romantiċiżmu jeżisti fl-imħabba jew raġel u mara, jew mara ma' mara, jew raġel ma' raġel. Hemmhekk trid timxi f'qalbek. Jew inkella mommok huma missierek jew inkella uliedek. Mela, il-futbol mhux xi ħaġa romantika, il-futbol hija ħsieb. Speċjalment meta inti qed tinvesti dawk il-miljuni kollha li jintuża l-moħħ, nixtieq li jibqa' De Rossi, jalla jibqa' De Rossi u jalla De Rossi jġib is-suċċessi. Biss ma neħu xejn bi kbir li ma rridux ninsew li għalkemm De Rossi kien man-Nazzjonal u ġew ir-riżultati, kien ma' diversi timijiet żgħar. Naħseb li għalissa he was the ideal man bħala traghettatore. Imma jekk ir-Roma irridu vera nerbħu, naħseb xi ħaġa, naħseb De Rossi qatt jonqsu dik il-ħaġa. Ma tistax tgħid kulħadd jaf kif beda Pippo Inzaghi. U kif beda Inzaghi, il-coach ta' skużawni mhux Pippo, imma Inzaghi tal-Inter. Simone Inzaghi, skużawni. Imma nagħtu żmien. Bħalissa huwa żmien diffiċilissimu. Pereżempju kien ma kellek tgħidli jitlaq De Rossi, jiena il-ħolm kulħadd għandu l-ħolm hawn xi ħadd jixtieq lil Mourinho coach tal-Ingliżi. Jiena naħseb kieku kellek tagħtini l-għażla għandi 3 coaches moħħi li ngħidlek forsi wieħed jiġi minnhom. Għalija jien l-aqwa coach bħalissa fid-dinja huwa Klopp. Nixtieq il-Klopp, min ma nixtiequx tkun baħnan. It-tieni coach li nixtieq kieku huwa hemm forsi ċans imma ma naħsibx, De Zerbi. It-tielet coach huwa coach rivoluzzjoni ta' dis-sena, rivelazzjoni ta' dis-sena. Motta. Imma kellek tgħid proġett serju. Imma ħejġu investiti ħafna iktar flus għax intom ma tidux tinsew li di Roma. Taqbun fajru l-ismijiet. Ngħidu ħafna affarijiet. Titqis dibħal met inti sewwa. Ir-Roma ishom dak l-asfu. Tiftaħlu gaġġa. Imma inti tista' tirmetru. Il-fair play finanzjarju, speċjalment lil Roma minnhom danni kbar. U għalhekk ninkazza u ninħaraq meta nara ċerti kummenti kontra il-President u iktar kontra id-Dia Sportivo. Għamel l-eżuberi, met inti kollok immaġinaw, mela għandi negozju. Flok bdejt bil-0 jew bil-plus 50, bdejt bil-minus 50. Nista' nagħmel l-istess ħaġa jien, mhux ħaġa ovvja li le. U jien għalhekk iddispjaċini li Tiago Pinto ħtelaq. Tiago Pinto għamel il-mirakli. Issa li bħal kull ħaġa fil-ħajja nitkellmu sinċira. Inti riskju. Anka tkun għaddej fi triq, tieħu riskju, u r-riskju dan ġab ċerti players para Renato Sanchez li unfortunately dan, all right, u li hu.
Għajja nitkellmu wkoll anke Dybala, konna nafu li hemm dawk ir-riskju l-impenni. Issa fuq mela ta' De Rossi naħseb Joseph Magri rispondejtek biss kellek tgħidli trid bomba mbagħad which is doable. Jien semmejtilkom 3 wieħed impossibbli. L-ieħor ngħidlek kważi impossibbli De Zerbi, Motta hemm ċans u kieku jiġi Motta u mbagħad bħala DS nixtieq il-Sabatin. Imma issa Conte ma jdaqnix. Nkun sinċir magħkom, qiegħed hemmhekk stand-by. U min jaf, jiġifieri biss eħna ħanaw daqsxejn il-perkors għax issanka il-bieraħ ngħidlek kieku kien hemm Mourinho r-Roma kienet tiġi draw. Kif ġiet l-andament tal-logħba, ma l-bieraħ rajna dik l-edge tar-Roma tgħidu li qed tifraħ mhux mal-Verona iva. Meta laħ mal-Verona Mourinho skużi, ġiet 2-2. Alright, kull logħba fiha l-istorja tagħha, naqbel. Imma naħseb għalissa mitengo stretto De Rossi. Imma naħseb jekk ħaniġu f'dik l-estremità naħseb il-coaches li hemm available naħseb Conte jaf jagħtina dik l-edge fuq l-oħrajn. Issa, naqbel ħafna mad-direttur fejn qed jgħidli hija l-FP ma jeżistix għal ċertu timijiet. Onestament, b'sejjer tara, jiena kif tafu nsemilkom ħafna fuq tifel tiegħi ħobb il-futbol u hekk imma naħseb aħjar sab sport ieħor, onestament, bħal tennis jew hekk għax nibdew hawn Malta ma tantx għandu fejn jimraħ u l-bieraħ rajna ċerti kummenti vera ħassejt. Hawn Malta qed iġibu plejers barranin, skużawni ħanidħol daqsxejn fil-kamp lokali wkoll li daw basta jiġu inħass jgħixu kwalità ta' ħajja ta' żibel, skużi l-espressjoni, basta għandhom il-barranin u żvok il-Malti u opportunità mhux jagħtwielu. U l-FFP jifhimni rajna x'pasta żgħata ġrat l-Ingilterra qed tiġri wkoll l-Italja ġifieri sfortunatament daw jagħmlu l-arja dejjem mażżar, aħna Roma timżar, anzi l-Italja sħiħat il-fett ħafna mis-saħħa politika li kellha fil-UEFA meta dan jekk tridu anke nagħmlu programm ieħor biss illum ħanalaqgħu għax id-direttur stordini dawrek isni qed nixtri laqbuta ta' meta konna tfal hawn. Tiftakru il-candy floss biex nagħlaq, skużawni, domt ngħid, insellmilkom forza Roma u jekk Alla jrid ħanaddi biex nirringrazzja lil dawn in-nies kollha li permezz tagħhom isir il-programm mela Kimi Clean, El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Dan il-programm madwar si oħra se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna u l-programm li jmiss huwa għada fis-7 PM, fis-7 ta' flaxija fejn konna xandira ir-rekordjata tal-programm Mix Zone fejn se nitkellmu fuq Bournemouth versus Liverpool illum ta' min isemmi Liverpool. Għalhekk kettilkom Klopp. Liverpool dawk in-nies assenti kollha u jerbu Joe Bermit logħba kbira. Imma dik ħaħallih fil-kollega tiegħi Julian Grishti ħajkommentaw u mbagħad għada ħajkollna wkoll miegħu il-ħabib tiegħi Bianconero Malti bħali Mark Xembri li se jkummenta fuq il-logħba Juventus Lecce. Minaw nagħlaq billi nawguralkom il-lejl ta' mistrieħ il-lejl it-tajjeb insellmilkom u għall-programm li jmiss. U grazzi immens tal-kummenti li qed tibagħtu fil-programm tal-views u anke tal-ħbib u mhux ħbib tiegħi nies li qed insirna fuq hekk permezz tal-programm li tibatuli b'mod personali. Napprezza immens, jistgħu jgħidulkom anke mir-reġija jien għandi ħajt imballata, imma kellek tgħid li jaqta' ċerti affarijiet minn ħajtek huwa żgur li mhux se naqta' dejjem jekk jogħġobhom id-direzzjoni tal-programm li ngħaddi ftit tal-ħin magħkom għax vera nkun looking forward u nirringrazzja lil Antonello tal-opportunità li tani biex inkun parti minn il-familja sabiħa. Tajja Roma! Notte a tutti belli e brutti e grazie Daniele De Rossi.
Au revoir.